Il-qasma fil-Labor hija evidenti aktar minn qatt qabel. Realtà illi l-esponenti laburisti fiċ-ċentru nazzjonali qed jgħixuha ta' kuljum. Bil-mexxej laburista jitfa' il-ħtija ta' riżultat elettorali fuq kulħadd barra fuq innifsu. Sorsi li tkellmu ma' dan l-istazzjon spjegaw illi l-umiljazzjoni li ġarra Roberta Bela u l-vulnerabilità li issa qed iġorr wara telf ta' eluf ta' voti kemm fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew u anke fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali qed tissarraf f'korla indirizzata partikolarment lejn dawk illi tul il-kampanja elettorali u anke qabel fetħu il-bibien tagħhom lil Joseph Muscat. Tant illi fl-10 ta' Ġunju, jum wara l-falliment tal-Labor fejn id-distak naqas minn 42,000 għal 8,000 vot, qabela sejjaħ laqgħa tal-grupp parlamentari u tal-eżekuttiv biex jagħti ċamata kbira lil ta' madwaru. Imbagħad fil-jiem ta' wara ta' ċamata oħra lil dawk illi matul il-kampanja elettorali ħallew lil Joseph Muscat jirkeb il-karru tagħhom u jmexxi n-narrattiva tiegħu biex inaddaf ismu fid-dawl tal-inkjesta Vitals. Fost dawn kien hemm iż-żewġ membri parlamentari Ewropej laburisti Alex Agius Saliba u Daniel Attard, b'mod partikolari il-kap tad-delegazzjoni laburista fi Brussell. Dan kif l-ewwel ma fetaħ il-bibien beraħ għal Muscat kien propju Agius Saliba illi fil-bidu tal-kampanja tiegħu taħt it-tinda fi Pjazza Tritoni kien stiednu biex jitkellem u minn diskors ta' endorsement spiċċa dawru f'wieħed illi instiga n-nies u ġibet leħ simpatija, kif Muscat kien jaf illi l-inkjesta kienet waslet lejn tmiema. Wara l-laqgħa tal-eżekuttiv tal-ġimgħa li għaddiet is-Sanet News jinsab f'pożizzjoni li jiżvela il-manuvri li saru fil-jiem ta' wara bi preparazzjoni għall-attività tal-ħadd filgħodu f'Bormla. Bis-sorsi tagħna jispjegaw li l-qasma tanti waħda fonda u tant Roberta Bela qed jitlef rasu li fil-mass rally msejjaħ fir-Rialto ma żammewx post lil Alex Agius Saliba fit-teatru u meta induna x'għamlulu huwa telaq il-barra fil-pjazza quddiem ix-xatt ta' Bormla. Bħala parti mill-istess manuvri n-nies ta' Bela teġidew illi Alex Agius Saliba ma jindirizzax din l-attività wara illi ġi rielet fi Brussell. Kandidat illi ġab aktar minn 60,000 vot. Naf il-waqt illi lil Daniel Attard ħbeħ fis-sala biex tkellem biss Thomas Bajjada, l-unika wieħed minn fosthom illi ma stedinx lil Joseph Muscat f'attività waqt il-kampanja tiegħu. U dan kollu ġie notat minn nies illi kienu preżenti f'Bormla il-ħadd filgħodu. Dawn il-manuvri qed jikkonfermaw dejjem aktar illi Roberta Bela mhux qed jafda lil ta' madwaru għax tilef kull saħħa li seta' kellu u l-firda bejn il-faxxa ta' Bela u l-predeċessur tiegħu Joseph Muscat komplit tikber wara r-riżultat elettorali ta' 8 ta' Ġunju. Qasma illi ċertament qed turi djufija ta' Bela u nuqqas ta' kapaċità li jżomm kontroll bil-mexxej laburista qed jispiċċa jimbotta l-barra lil min għandu l-arma tal-Labor għal qalbu.